illum qed nagħmlu l-aħħar terz tal-lokalitajiet ta' Malta u Għawdex, kellmu dejjem fuq tlaqna minn 68 kunsill lokali. Bidja ma kenniex votazzjoni. Il-andament hemm żewġ affarijiet li wieħed jista' jgħidlu. Qed nitkellmu fuq sistema ġdida li hija sistema elettronika illi wara l-ewwel count il quddiem tħaffef il-proċess immensament. Li għandna forsi li wieħed irid jara għaliha il-fatt li il-kandidati b'din is-sistema huma biex ngħidlek in the dark għax mhux qed jaraw l-andament tagħhom personali b'mod organizzat għax wieħed jista' jqgħod idur matwieqi ma dak mhux biżżejjed. Mor qed naraw ukoll sistema li biex ngħidlek hija trial run. Jidher li hija vantaġġuża ħafna minn mit-tieni lat il quddiem, imma forsi fl-ewwel att wieħed jista' naraw kif nistgħu nagħmlu daqsxejn iktar effiċjenti. Il-problema l-ikbar problema li għandha dis-sistema li bħala partiti u fl-aħħar mill-aħħar kollha kemm aħna huwa diffiċli wieħed jagħmel prediction. Ġifieri diffiċli wieħed jgħid isma' r-riżultat aħħari ħajkun bejn wieħed u ieħor hekk. Hija xi ħaġa li rridu narawha jew konna nidraw biha mbagħad naraw. Sistejna wkoll għal diversi lokalitajiet fejn inqalbet il-maġġoranza, fosthom il-Partit Laburista fejn rebaħ diversi lokalitajiet. Forsi anke llum, x'tikku l-kummenti tiegħek? Illum għadna qed nibdew, ġifieri nutli wieħed iwaddab xi previżjonijiet. Hemm lokalitajiet li ngħid jien f'dan l-istadju huma aktar interessanti minn oħrajn. Għandna lokal kbir bħal Moħar Ormi, u mbagħad għandna wkoll lokal ieħor li huwa kbir u li biex ngħid hekk ikun dejjem close il-Mosta. Mbagħad inħarsu lejhom mbagħad postijiet oħra li wieħed jitkellem iktar fuqhom iktar quddiem. Ħadna kemm dejna 10 minuti fuq dak li huwa is-sorting hekk iridu nsejħulu hekk u naħseb ikun immatur li wieħed prematur li wieħed jagħmel xi previżjonijiet